il-biras majna diskors tal-budget u fej jitħol l-industrija li tinkludi l-Air Malta ma tantx kienem fuq x-tikkommentaw tat. L-industrija għaddeja minn ħin ħażin ħafna u l-iktar li tinkwetani li m'hemmx pjan fil-futur jew fit-tul għal wara li noħorġu minn dil-virus. Waqt postijiet oħra qed jgħinu ħafna iżjed minn 800 euro fil-xahar li qed jagħti l-gvern, Franza perkażu qegħdin bil 90% u bdew ukoll it-testijiet fl-airport at a charge, imma bdew anke bir-riżultati malaj, aħna qegħdin lura. Nistgħu nerġgħu nirriventaw il-vouchers u nagħmlu 800 fix-xahar. Tajjeb. Ma daw injections li mbagħad l-effetti tagħhom imorru malajr. Aħna rridu li konna pjan fit-tul, pjan meta noħorġu minna mill-upgrading li nistgħu nagħmlu anke issa, minn flok li noqogħdu ma nagħmlu xejn, u skantani wkoll l-Air Malta hemm 10 linji fuq l-Air Malta. U l-unika ħaġa li hemm hija li ħan itolbu state aid mill-Ewropa. Ma tantx impressjonawni daw l-affarijiet, ma tantx impressjonaw stakeholders fl-industrija li għandhom bżonn. Survival packages sakemm aħna noħorġu mill-virus u mbagħad il-viżjoni tal-gvern u forsi anke tagħna naħseb tagħna aħjar minn tal-gvern li ejja ħankunu dak li konna u aħjar. Niftakru li ħafna pajjiżi ħajħorġu minn din il-virus b'saħħithom. B'saħħithom fil-prodott li aħna qatt fadlinna x'nagħmlu, b'saħħithom fil-marketing li nisperaw il-flus tal-MTA imorru verament fil-marketing u mhux fi bwiet ta' xi ħadd. Support anke mill-airlines, bil-flights li jistgħu jmorru anke postijiet differenti. Il-mechanisms li għallulna li ħajkun hemm fis-sajf fallow, il-futur ta' kemm l-industrija u kemm l-airline hija imbalance ħafna, irridu nkunu żguri x'qegħdin nagħmlu. Jiddispjaċini li l-biraħ ma rajt xejn minn da kollu, l-oppożizzjoni allura jkollha tagħmel xogħol li nagħmlu wkoll pjan fit-tul għal dell-industrija. Grazie.